Investiment ta' aktar minn 1.6 miljun euro b'appoġġ mill-fondi Ewropej se jkompli jsaħħaħ il-kwalità tal-ħajja fil-lokalità ta' Bormla permezz ta' spazju miftuħ ġdid ta' 53,000 metru kwadru li se jgħaqqad in-natura, l-isport u l-ħajja komunitarja. Il-proġett li qed jiġi żviluppat bħalissa minn Project Green tħabbar waqt żjara fuq il-post mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzot Soppardi, flimkien ma' rappreżentanti tal-Kunsill ta' Bormla. Il-post li se jkun jismu Masġar Bormla mfassal biex joffri spazju modernu aċċessibbli għal kull età, b'faċilità li jippromuovu stil ta' ħajja attiv u ambjent aktar b'saħħtu. Fost il-faċilitajiet ippjanati hemm netwerk ta' modijiet għal mountain biking, żoni dedikati għall-annimali domestiċi u spazji ta' rikreazzjoni għat-tfal b'elementi integrati man-natura. Il-Ministru Dalli qalet li l-proġett jirrifletti viżjoni ġdida għal spazji pubbliċi aktar sostenibbli, ħajjin u inklusivi li qarbu n-natura lejn il-komunità u joħolqu ambjent aktar adattat għal familji u żgħażagħ. Il-fatta hekk f'Masġar Bormla għaddej ix-xogħol qegħdin nitkellmu dwar spazju li huwa ikbar minn 7 grounds tal-futbol, ġifieri 53,000 metru kwadru. U allura dan ix-xogħol li għaddej jingħaqad ukoll max-xogħol li għaddej bħalissa fuq 20 ta' proġetti li jingħaqdu mal-74 proġett li diġà ftaħna f'din il-leġislatura bejn parks, ġonna, spazji miftuħa. Min-naħa tiegħu il-Ministru Zrinzot Soppardi spjega li dan l-investiment jifforma parti minn programm nazzjonali mifrux fuq 10 siti differenti madwar il-pajjiż, b'investiment totali li jaqbes 13 miljun euro mill-fondi Ewropej favur l-ispazji ħodor u l-biodiversità lokali. Proġetti li permezz tagħhom qed inkomplu nwettqu l-wiegħed elettorali li jkollna aktar spazji miftuħa, aktar postijiet għal rekreazzjoni għall familji kollha ġewwa l-ibliet u l-irħula tagħna. Is-Sindku ta' Bormla Marko Aġġus iddeskriva l-proġett bħala pass kruċjali għall-lokalità filwaqt li se jkompli jżid l-aċċess għal spazji miftuħa moderni u ta' kwalità għar-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta.